Il-misteru ta' xwejħa, xwejħa li teix fil-bosk ta' dira, ta' raġel xwejja, ta' biċċa hops, ta' kelp, ambulanza. U ma' il-temi principali naraw fil-ktibtana l-lum li jismu xwejħa tal-bosk miktub minn Kristin Grek. Eja għalli nibdewuħ fl-imkien. Darba wahda kienet mara, kienet anzjana, xara kien dejjem imħabel imma miġbur kien jisu melħ imħallat mal bżar kellu aktar melħ mill bżar, bżar Irrigi fuq ħaddeja kienu fondi, ideja kollam kemxin. Dwi fer twal u hwe jidġa muġda daf, Kienet il bezzar ta' xiraġil min ajri ma jinqafilx. Min jaf bin fej kienet ġabidu dak izzar bun. Ejjew la' u tħarsu xli għadik saħħara. Ekkinu jiejdu xinis biex leja u li ma jersqux. Imma kif saret jgħid din il-mara? Naxseb darba kella ġenituri? Tajt kella huta u koll. U raġel u tfal? Tajt ma kellix. Min ġotiqa fir raħal u biħet raġel xweja hektar minna, kien jixħed biċċa ħobs li l-din xweja. Biċċa zejra kem titreja imma friska. Kien jiejdila biex ma tistrieħx mal-ħajt. U t murti kol ftit il-bot. Min kien dak il-raġel? Ixwejħa kienet kontenta kienet tiħu maħħa dik il-bicċa hops ġol-bosk. Kienet podġi ri plar fej kienet torqot fuq bicċtej kartun imma qabel kienet mur fejn il-nixxija minn ġol-blat. Aziza, n nixxija tijaj, nista naħse li di u qabel ni kol-bicċa hops? Ta' vera kienet kellima dik il-nixxija? Tista, kienet wieġeb in xxija. Kif tkun lesta, ejja, ixrob, u lifti ftit xrajt u xqalu fil-raħal il-lum. Iva, eknam il ħabiba għaj. Il-bos kien imżejjen b'natura ta' li ma bħallu. il win ta' aħdar ujħet mux bħalliħor. Peprin, l lebliba roza u bajda, blantumni sofor u kull xorta ta', ta fiuri il-ħaxix kien jixxeblek minn siġra l-uħra jisu purtira miġmua min nofs. Blat, ġebel, bebbux, nemel, nanna koli, frifed, zunzan, mallej, li famil jisħaħ ta' nifed. Ixwejħa kienet tiko il gidma gidma, b'kul gidma za'ira da' ta' tifla. U bekk kienet iddum tiko kien jiġi kelb bajne h-lewza. B'suf sabiħu folt u b'dem b'uħxon sabiħ ferm. Ejja qalbiħa, biħa, kull biċċa ħobs kienet kien tajdlu. U waqt li kienet kull lesta biex tagħtiħ farka, kien jajdila Kul mara, kull illum b'atfenek selvaċ u ġiħwis mandiċ. Imma tajd vera kien i dak il-kelb jista' jkun. Kiened titlo għal dak ir-raġel li kien jagħti għall-ħobs kienet tirringrazzja li l-alla ta' kollu li ta' titlop għal min kħedċija u għal-min għalila saħħara. Imma min kien li ħallija wahida bladar għam li ħajji ta' Int għalbek tajba jibawis kien jgħidil l-al-kelb? Nofs kelma trittaj u naħtfu min grizmeħ binnej jibittijaj. Imma tajt kien jiejtek għal dakir raġe li kien jatija l Forsi kienu li għamni laħajjit għan fern, ta' id-vera kien jajtek il-kelb. Iqaf kienet ujġbu xwejħa, ma tafx inti tejt. Kif tijekol kienet mur fejn in nixxija in nis kienu Halloween il-lum nixxija, xallew ninkellem li tfal taħħom u waqfu jikelmuni. il raġel li għatini l ħobs għalli biex niklu għemmek, imma jiena kont muħi biex niġi l Għaltila tila xwejħa. komplit komplitt il l-innixxija kif kienet il-ġurnata taħħa. Meta rawnin n-nis tafx għalu, għalu, għara kemmi ġiet ġieti xwejħa. pissa, u strieh, striħ, etniħu gost li n-nis tal-raħal bdew iħobbuk. Tajtek kienet t-tejt innixxija tajt vera kienet kellimam. Ixwejħa kienet tajt li n-nixxija kienet taf kollox għax li l-mataxħa kien jasalsar raħal. Kienet tisma u kienet taħra. U xwejħa ma kinitx xtafa li x n-nixxija kienet tistaqsija meta kienet diġa taf kollox. Ixwejħa diem kienet tajt dak li kienet tixtiq li s-seħta s-sew. Eja n-niduwa kifini, kol ħatt li kum maħbub u ġvera. Il-kelb kien fidil. Dejjem kien ila ħafna u ħafna u era, u jgħidila biex tistrieħ. Kien idur sewwa jizom ma sħuna u jiprotegġuja minn kull periklu. Almenu, ekk kienet ħoss xwejħa? Grazzi mulleja, d oħra, issa xuxsi bifdan il-lejl, kienet it-tenni kull jum. Darba wahda kien lejl kisa ħafna, Xwejħa nġazzat, l-uġieħ li kien kifer le ma setieċ t'qum u t'mur r raħal Qum mara, għal il-kelb, waqt li beda jilaq bil sienu witxa kollu, imma kollu għal xejn. Qum etnejd lek, imma xwejħa ma setieċ, kella d-deni għawit ta' ziemel u kella bżon ta' bib. I bdi taħseb li n kienet et-tamel xie seher u kienet et-i biex bħi friska u bekki d-deni ma jahqariex kien għadu kmini ferm, bekk il-kelb i prova jersa in kissin -kiss lejn il-raħal. In-nies, lan qas li l-dak il-povru kelb ma kienu juhobbu, xatma ma ta' kasu. Mar iddar ta' dakil raġel li kien jatija l-ħobs u bada jigre fil-bib ta' barra biex jiftahlu. Il-raġel bħal donnu nduna li kien ġara Fetah fetaħ il-bib u għak kifra li l-kelb induna li jxwejħa kien ġrala li bes malajr u bewħċ lejn il-bosk. Hemm sap li kienet mitlufa minn sensija. Marija, xandek, illaħwa kem għandek deni? Għamel kuraċ, um, għan jihduk id-dar unġib l-ek tabib, um, Marija, um. Mela dan il-raġel kien jafa il-din il-maranka bisima sejhila jisima Marija. Mela unnek laffariet et jihdu xejra uħra, xejra iktar misterjuża minn kien dan il-raġel, minn kienet Marija, għaliex kien abbandunab dan il moti Jina ħan komplina qrajn jinsa frattant ħanħallikom u narakom id-darba li ġejja. Inselmilkom.